tal-Evanġelu ta' skont San Mark. Il-biru tal-Evanġelu ta' Ġesu Kristu li bentalla, bħalma hu miktub fil-ktieb ta' Eżajija, il-profeta. Ara, jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħid fid-deżert, ħejju triq tal-mulej, idritaw il-mudijiet tiegħu. Hekk Ġwanni der jgħammet fid-deżert u jxandar ma' mudija tandiema għal mafra ta' dnubiet. U kienet mirandu l-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalemm jitgħamdu minnu fi xmara Ġordan waqt li jisqarru dnubiethom. Ġwanni kien jilbes libsa tax-xar tal-ġemel bi ħżiem tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u għasel salvaġġ u kien ixandar u jgħid ġej warajja min huwa aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħoll l-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien nammitkom bl-ilma, iżda hu jammitkom bl-Ispiritu Santu. Bulettin tal-aħbarijiet. Il-gwardjani tal-ħabsijiet jinsabu f'paniku kbir, għax jkunu ddikjarati redundant. Il-ħabsijiet spiċċaw battala għax ir-rata ta' delitti niżżet għal kważi żero. Hemm problemi ta' sejamlu bil-bini. Al-Qaeda u t-Talibani talbu maħfra l-attakki terroristiċi tal-passat u se jiddedikaw irwieħhom għax-xogħol umanitarju kontra l-faqar fid-dinja. Daħlu fi sħubija ma' Red Cross International. Il-knejjes insara għadhom kif temmu li jiffurmaw knisja waħda, fit-twemmin wieħed, taħt mexxija waħda. Il-ċerimonji ta' kulħadd ġew rikonoxxuti uffiċjalment bħala mod ġenwin ta' talb lill-mulej. Din ħolma, ir-risposta iva, anzi din ibiss qatra mill-ħolma tal-Alla l-bniedem. Imma hemm differenza kbira bejn il-ħolma tal-Alla u l-ħolma tal-bniedem. Għall-bniedem hemm baħar jaqsam bejn ħolma u realtà. Għal-Alla kull ħolm hija l-qalba tar-realtà. Din il-bxara tajba tal-Vanġelu. Ġesu għalhekk ġie fostna biex nistgħu nemmnu li l-ħolma tal-Alla tista' u qiegħda sseħħ. Iva, Alla tagħna wara li joħlom. Jara kbir wisq għax lina l-bnedmin tagħna l-potenzjal li nikbru u nsiru sbieħ bħalu. Ta' veru missier, joħlom li aħna naslu għal ħajja u għenna perfetti u meta ħalaqna rid jafdana b'din il-ħolma. Ekku għażel li ma jwettaqx din il-ħolma mingħajr li jiva ħilsa tagħna. Id-dinja tfiha wisq bnedmin li bqalb maqtuqa ma jemmnux li l-ħolma tal-Alla tista' sseħħ. Hemm wisq bnedmin ma jemmnux kemm tista' tkun kbira u sabiħa ħajjithom u ma jemmnux falla li jfisser ma jkunux qed jemmnu fihom infushom u ħajjithom issir tassew deżert kiefer ta' nitfa' u mewt. U Alla jibqa' jistenna u jemmen fina l-bnedmin. Il-miliet huwa l-mument meta Alla jfakkarna li l-ferħ, il-paċi u l-ħajja għadhom possibbli llum ukoll. Bħal Ġwanni fis-silta tal-Evanġelu tal-lum, min irid iwassal il-karba, ħejju triq tal-mulej, jeħtieġ li jibda jimxi hu stess. Ġwanni l-Battista għażel li jgħix ħajja ta' sagrifiċċju u fqira biex jista' juri x'inhu l-essenzjal. Kien li biżżejjed biex ikun il-leħen fid-deżert li jħejji l-qlub biex jilqu l-veru Salvatur Ġesu Kristu. Aħseb ftit kif tista' tkun dan il-leħen wagħti xhieda qawwija ta' Ġesu f'din id-dinja tal-lum. Ftakar li l-kelma tqanqal, m'eżempju kaxkar. Ibda inti billi tilqa' l-Ġesu u tagħmel ħiltek biex tgħixu tassew.